Nilqakom għal programmi ieħor il-Politiko. Illejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' x-Shadow Minister tal-Ambjent, l-Onorevoli Rebecca Bush. Nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedina, Malcolm. Ma tgħidilna xi ħaġa fuq hekk fuq qabel nibdew sensila ta' domandi. Ovvjament edawek bħala membru parlamentari imma jiena ukoll engineer by profession u issa wkoll avukat, ġifieri. Nawguraw. Għandi x'nagħmel, speċjalment ta' tifla da żgħira, nirabbi familja, fil-politika, kont għadni qed nistudja, ħafna Ħajja affarijiet. biżi ħafna. Mela, kif kellek il-ħajra li tidħol fil-politika f'mument tista' tgħid fejn kien hawn daqsxejn taħwit mhux ħażin fil-pajjiż u anki jisom l-attakki personali reġgħu bdew qed iqumu u jisu dak li jkun fimt biex titħajjar tidħol fil-politika mhux iż-żmien opportun jisu. Ħanejlek il-verità, ħankun open ġifieri, għal-politika ma kienitx xi ħaġa li I used to look at bħala xi ħaġa li rrid nidħol, ma kienx il-pjan tiegħi li nidħol fil-politika. Fil-fatt kont engineer, kont naħdem iktar desk work, site work. Politika kienet xi ħaġa li kont niffollowja imma mhux xi ħaġa li qatt ħsibt li ħanidħol fiha. Fi 2017 meta qatlu l-Daphne, jisom l-affarijiet inbidlu. Qed għandi bżonn ikolli opinjoni, ma I cannot just stand back, mhux biss ħabba qtil ta' Daphne, imma anki l-affarijiet kif kienu sejrin fil-pajjiż. Bdejt nara ċertu affarijiet li bdew idejquni u bdejt inħossa ġofija. Bdejt ngħid jiena ma nistax nibqa' kwieta, jiena m'iniex persuna li ħa nikkritika u ma nagħmel xejn u nikkritika biss. Irrid nagħmel xi ħaġa. U le ma tħallx fil-politika mal-ewwel għax il-politika ma kienitx on my agenda. Dħalt kors ta' ġurnaliżmu u bdejt nikteb għal gazzetta part-time ġifieri wara l-ħin ta' xogħol ta' engineering u bdejt nikteb ma' gazzetta indipendenti. Hemmhekk bdejt nara iktar affarijiet li bdew idejquni ħafna u għedt if I really want to make the change, I have to be where the change is made. Li huwa fil-Parlament. Well, as much as possible, għax sa nitkellmu ktar tard anki il-problemi li forsi anki naffaċċjaw fil-Parlament. U hemm dħal fil-politika. Fuq l-attakki anki personali dik hija xi ħaġa li sfortunatament hija parti mill-politika Maltija. Xi ħaġa kera għax fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll umani u koll qegħdin hemm biex nagħmlu xogħolna u dik mhijiex il-politika, nattakkak fuq xogħolok, nikkritikak fuq xogħolok, anke l ma nattakkaw, ma toġobnix actually. Diskuti. Le, kandi bżonn nikkritika, nikkritika. U imma fuq l-affarijiet tax-xogħol li nagħmlu, fuq l-affarijiet tal-politika m'hemm bżonn tidħol fil-personal. Imma sfortunatament anke bis-social media dawn l-affarijiet kibru u l-politika saret ftit iktar diffiċli. Imma titgħallem, trabbi oxra u you move on Ma away. taħseb li qed nitilfu nies validi għax qed jibżgħu jidħlu fil-politika. Għax qed jibżgħu. Jew jgħidulek mhux worth it. Għas il-pagi huma fil-vereda tajbin. Mhux worth it anki bħala l-familja tiegħek il-ħin mal-familja fis-sens li inti tiddedika ħafna ħin għall-politika and it's difficult. Issa mbagħad tibda tara l-attakki. Jiena li kollha worth it iva. Imma ma taħsibx ħankun again open li ma jiġux ġranet ngħid il-madoffi. It's been a difficult day, bħalma kulħadd jagħmel fix-xogħol tiegħu. Fix-xogħol tiegħu. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-politika jiena toġobni, it-tieni sodisfazzjon għax one qed tirrappreżenta persuna li forsi l-affarijiet il-problemi tiegħu mhux ħajwassalhom bl-ebda mod at the highest level. U anki il-one-to-one contact, jiena dak forsi hija klixej, imma il-one-to-one contact ma' nies għalija huwa l-isbaħ ħaġa jiena nħobb nitkellem, ħobb nitkellem u tibda titkellem fuq ċerta problemi, anki tisma' u mbagħad twassal dawk l-elementi il-Parlament. And that's where you make the difference. Issa aħna ovvjament qegħdin fl-oppożizzjoni, numru ta' affarijiet li nistgħu nagħmlu imma maħniex qegħdin fil-gvern. Imma is-sodisfazzjoni li anki twassal dak l-ilment, twassal dik il-problema, tagħmel differenza żgħira, tipproponi private members bill,
titkellem fuq affarijiet differenti. Jien qed nagħmel xi ħaġa għal dal-pajjiż, minix qed nikkritika biss imma nipprova nagħmel id-differenza. Issa mhux qed ngħid li kulħadd għandu jidħol għall-politika ta' laqas. Ovvjament. Min forsi jaħseb li dal-pajjiż mhux sejjer kif suppost, x'qed ngħid li għandu jidħol għall-politika. Bil-fors jekk irid, of course, well and good. Imma hemm metodi differenti kif jista' jwassal il-messaġġ tiegħu ġifieri bħala ċittadin nemmen li kulħadd they should take an active role, kulħadd għandu jkollu opinjoni x'inhi. Dik hija parti mid-demokrazija, mill-parti li tkun ċittadin f'dan il-pajjiż li inti tkun involut. In many ways, ġifieri, imma li hija il-politika hija making a difference. Semmejna l-ambjent, ovvjament, inti xewdaw Minister tal-Ambjent. Għalik l-ambjent xi jfisser għax nisimgħu ħafna fuqu, tista' tgħid kuljum, però fil-verità xi jfisser ambjent għalik? L-ambjent ifisser ħafna affarijiet, ifisser kollox kważi fir-realtà. Aħna meta ngħidu ambjent ħafna nies jifmu forsi siġar, pjanti, li huwa wkoll l-ambjent tagħna. Imma it's kważi ngħid a very small part. L-ambjent tagħna huwa fejn ngħixu. Il-pajjiż fejn ngħixu, il-kwalità tal-ħajja tagħna, il-wirt kulturali, l-estetika ta' madwarna, l-ambjent kollu, l-ambjent ta' anki il-kultura tagħna fis-sens ta' kif aħna bħala poplu. Hija l-environment li aħna ngħixu fih, imma mhux biss kif it-tipikament nifmu bih. U jina għalek jaġobni, jekk ma jipportax ngħid, it is so encompassing, tant jina kontenta li jina għandi dan ir-rol, għax nidħol f'kull aspett. Tiġik naturali ġo fik. Jina l-ambjent, l-estetika, il-serħan tal-moħ, is-saħħa mentali, daw l-affarijiet kollha huma intertwined ġo l-ambjent. U minn hemm tista' tifresh f'ħafna affarijiet, il-ħsieb jista' jmur anywhere. U għalhekk huwa għalija sabiħ u importanti l-ambjent. Illum il-ġurnata ir-rwol tiegħek fil-Parlament x'inhu? Bħala Shadow Minister tal-Ambjent, nieħu ħsieb affarijiet li għandhom x'jaqsmu l-ambjent fis-sens nipproponu dik l-iktar ħaġa importanti, nipproponu nagħtu l-idea tagħna, ovvjament meta jkun hemm bżonn nikkritikaw ukoll, naraw x'inhu jiġri mal-pajjiż, nitkellmu ovvjament fuq kulħadd fuq il-shadow ministri tiegħu, imma ukoll għandi roli differenti, pereżempju qiegħda fil-Kumitat tal-Ambjent, u hawnhekk nixtieq nagħmel punt żgħir forsi xi ħadd jismani għax ili ngħidha. Il-Kumitat tal-Ambjent u l-Ippjanar huwa biss konsultattiv, ġifieri niġu nitkellmu ħafna. U m'għandu saħħa ta' xejn. M'għandu saħħa ta' xejn. Jina dik iddejjaqni ħafna, nemmen li l-Kumitat għandu jkun eżekuttiv, għandu jkollu rol importanti biex nkunu nistgħu nagħmlu d-differenza. Kumitat ieħor li ġejt maħtura dal-aħħar huwa il-Public Appointments li ħan ikun qed naħdem fih ukoll. Imma il-rol tal-Parlament huwa divers ukoll, pereżempju, nistgħu nagħmlu petitions fissem in-nies. Jiena għamilt waħda riċenti fuq l-iskola tal-imtarfa fid-distrett tiegħi għax fl-aħħar mill-aħħar jiena nirrappreżenta wkoll in-nies tad-distrett tiegħi. Tellajtilhom petition il-Parlament fuq skola tal-imtarfa li m'għadix kienet ħataqa u ħarġu studenti barra sal-lum għandhom skola, insomma tellajt petizzjoni u dik għalija wkoll huwa rol importanti li n-nies tgħinhom isemmaw leħinhom anki fil-Parlament. Ħafna nies fortunatament ma jafux ir-rol tal-Parlament jew forsi ma jiffollowjawx il-Parlament u importanti li aħna make sure li n-nies ikunu jafu bil-mezz tagħhom li jaslu anke at the highest institution. Il-Parlament għandu jkun tan-nies, għan-nies. U dak huwa xogħolna anki biex inwasslu anki mill-oppożizzjoni. Taħseb li aħna bħala bnedmin għandu jkollna dritt fundamentali li jkollna ambjent tajjeb madwarna kemm biex inkunu fiżikament healthy, ovvjament għax l-ambjent sabiħ u jekk ikun tajjeb jgħinna u anke mentalment. Għax nitkellmu ħafna fuq mental health imma b'nuqqas ta' green areas u daw l-affarijiet ovvjament jaffettwaħ il-bniedem. B'nuqqas anki ta' estetika, b'nuqqas ta' kif nippjanaw, b'nuqqas ta' kif nieħdu ħsieb il-patrimonju tagħna,
nuqqas ta' ħafna affarijiet qed jaffettwa l-mental health tagħna, ma fuq id-dritt fundamentali aħna proponejna bħala Partit Nazzjonalista u kien il-promoter ta' dil-idea kollega l-Honorable Darren Carbot li nsellimlu minna għax hija naħseb punt importanti li kollok dritt fundamentali, nitkellmu fuq human right. Human right li kollok ambjent san, ambjent sabiħ madwarek. Naħseb dik hija xi ħaġa li tista' twassal lil kull ċittadin biex jieħu empowerment għalih innifsu għal ta' madwar. Sfortunatament aħna din proponejnija, anki tellajnija il-Parlament, imma minnaħa tal-Gvern ma smajna xejn. L-unika ħaġa li smajna sissa kombinazzjoni kienet miegħi fuq il-programm, deputat minnaħa l-oħra qalet li dan id-dritt diġà jeżisti li ma jeżistix. Nerġa' nappella xina mhux għadaw biex ngħid biex m'għamlux. Ejja nimxu flimkien biex l-ambjent tagħna ikun tajjeb għalina l-koll. L-ambjent huwa naħseb wieħed mill-iktar affarijiet li m'għandux ikun partiġjan. L-ambjent huwa kulħadd jgħix. Ġo Malta, kulħadd jgħix fl-ambjent ta' Malta, mela ejja naħdmu flimkien, ejja naħduha on board, mhux għax qalu il-Partit Nazzjonalista qalu għall-Oppożizzjoni din ta' dritt fundamentali mela ma niddiskutuhiex, ma nitkellmux fuqha. Why not? Why not? Jekk hija xi ħaġa tajba u ħanasal ukoll iktar tard forsi nistgħu nitkellmu fuqha, fejn anke l-Gvern propona affarijiet tajbin. Issa l-implementation imma naslu għali. Mela bej li tipproponi għax ovvjament il-Gvern jitkellem spiss fuq l-ambjent, għajment tista' tgħid kull-jum, però fl-istess nifs qed jgħid li jridu naħdmu għall-ambjent u hekk ħlif tista' tgħid construction kullum kien maħniex naw toroq jinqalgħu jagħmluhom jerġgħu jaqalgħu wara ftit trabijiet kullum kien traffiku kullum kien ma taħsibx tistona naqra meta l-Gvern jisu n-nies ma tantx naħseb għadhom qed jemnu l-ambjent żgur għax naqra. Fil-fatt ekku, Malcolm, dan il-Gvern huwa ngħiduha u niddejjaq ngħid dil-klixej ma' Gvern tal-PRs. Jekk tara jitkellem fuq l-ambjent, l-ammont ta' dokumenti li ħarġu fuq l-ambjent huwa nafqu flus voltieri. Nispera li mhux kollha printjati dik xi ħaġa oħra ma anyway fil-Parlament jipprintjaw ma anyway dak fil-Parlament. Numru ta' dokumenti, they're glossy, they're pretty, they're nice, u anki hemm proposti tajbin, ġifieri fejnu tajjeb ngħidu tajjeb, hemm affarijiet li I would take them on board ġifieri. Il-problema hi li if you don't implement, jekk qed tagħmel kif qed inti kważi l-oppost, mela xejn ikonna daw il-dokumenti, daw il-plans u l-idejat u we have to implement, we have to turn from ideas to facts. Issa, jekk ħanibqgħu mixin kif mixin bħalissa, mela żgur li daw l-affarijiet li qed jippjanaw over pjanijiet anki sa 2030, which is good. Imma laqqas l-affarijiet li suppost kienu pjanati sal-lum ma saru, so ma nistgħux nemmnu li ħajsiru. Fil-fatt jekk tara ratings Malta f'pożizzjonijiet ta' building efficiency, ta' renewables, ma mxejnix il-qoddim. Ma mxejnix il-qoddim mela daw il-pjanijiet kollha. Għal xejn. Ġifieri sissa qed naraw il-results ta' daw l-aħħar 10 snin ta' dokumenti. Jekk tarhom jiena rajt ħafna dokumenti jitilgħu anke fil-Parlament. Imma salum in-numri qed jidhru li dawk ir-riżultati mhumiex qed jiġi implemented, mela kif nistgħu nerġgħu noħorġu dokumenti ieħor ngħidu x'ħan nagħmlu meta laqqas nafu x'sar għax imbagħad daw id-dokumenti ma jkunx hemm x'sar comparison mal-antik. Ġifieri they cannot be believed, unfortunately, għax hemm idea tajbin u mhijiex priorità l-ambjent. Jistaw jgħidu telaw blajta tal-ambjent priorità kien hemm il-billboard u nsejġ kax. Jalla wieħed kien hemm. Imma kien hemm wieħed speċifiku fuq l-ambjent. Mhux qed ngħidha jien ta' Rebecca, hija l-fatti, hija l-istatistika li qed tgħidha. Ġifieri anke mixin il-qudiem, il-track record juri li hu. Mela, semmejt ukoll il-planning.
F'dal pajjiż naħseb hekk I mean, xi ħaġa li żgur ma taħdimx huwa donnu l-planning. Għax tara irħula buildings twal, oħrajn baxxi, oħrajn mibnija b'tali mod u daw taraħħom fl-istess triq. Folderi il-planning x'għandu jkun ir-rol tagħha. Għax ovvjament estetikament qed inkissru l-villaġġi kollha. It's planning. There should be a plan. Jena engineer by profession kif edna ġifieri naħdem fis-settur fil-building services ġifieri naħdem fis-settur ġifieri ma rridx ngħid kontra s-settur ta' kostruzzjoni. Jena ħseb anki inti ngħixu ġo binja, ġifieri il-bini mhuwiex xi ħaġa ħażina. Le, mhux hekk. Għandna bżonn anki l-iżvilupp mhuwiex xi ħaġa ħażina, imma għandek bżonn il-bilanċ. Għandek bżonn il-bilanċ, ma tistax minn 0 tmur għal 100. Jok, u anki kif tibni, kif tibni, jekk naraw, per eżempju, ħanerġa' nsemmi idea tajba li kellu il-Ministru tal-Planning illum ta' Għawdex kif qed jibnu l-faċċati f'Għawdex. Għalfej qed nitkellmu fuq l-estetika ta' Għawdex biss hija tajba, imma jgħan nitkellmu fuq l-estetika tal-pajjiż kollu. Fit-2000 minn għalija 21, il-Ministru dak iż-żmien tkellem fuq aesthetics policy. Qal it is needed as soon as possible. 21, 22, 23, 24, as soon as possible meta. Ħabba l-Covid, Inbidel Ministru kemm 2-3 darbiet. Jiena nsaqsi nkompli nsaqsi fil-Parlament għax mhux ħanaqta qalbi li jkollna aesthetics policy, jgħiduli għada ġej. Ma ħanaslu f'punt where there's no turning back. Jekk ma wasalniex f'dak il-punt already. Ma għan saqsik, jena taħseb li għatfadal ċans. Għatfadal, għalfejle. Għalfej ma nix naraw il-qoddim, imma we have to act. We have to act as soon as possible biex naraw il-madwar. Ikun sabiħ, inti meta tmur f'triq u tara is-siġar, tara il-bini li huwa kollu aesthetically pleasing huwa l-istess. Anka moħħok. X'differenza jagħmellek? Ħafna. Xejn mhux qed ngħid ma nibnux, hija kif nibnu, fej nibnu. Hemm pjan li, pereżempju, l-UCAs huma pjuttost għadhom protected, which is good. Anzi għandna nipproteġuhom iktar, UCAs ġifieri il-village course. Imma it's not just that, jirdu naraw Malta kollha, ma nistgħux nagħmlu xi ħaġa żgħira and we expect li Malta ħatibqa l-istess. Għandek postijiet fej għandek bini kif kontettajt inti, bini molaw. Mbagħad għandek dar li hija mill-80s. There needs to be a plan għalihom. Minar pjan, minar estetika, issa nitkellem fuq estetika biss, imma iktar tard jekk jista' jkun nitkellmu anki fuq ġewwa. Eżatt, kif għandna nibnu wkoll biex inkunu iktar energy efficient. Imma minn aspetta estetika, din hija an urgent need. Inkella ħankomplu sejrin fit-triq li sejrin. Ftit snin ilu, il-gvern kien beda jinċentiva biex in-nies jagħmlu l-imbirkien solar panels. Ovvjament kien hawn nies li għamluhom, però issa hemm numru minnhom u għattihom xtordaw qed igergru għax kollhom kien madwarhom talaw 6 solari, 7, 8, 10 u prattikament daw is-solar panels ġew tista' tgħid bla użu. Taħseb li daw affair imma speċi nies jippruvaw ġieli jgħinu għall-ambjent. Mbagħad il-gvern fl-istess nifs jisu. Kienet inizjattiva tajjeb u nemmen anzi li għandu bżonn ikun hemm iktar inizjattivi biex ikonna renewable energy, importanti anzi dawn l-inizjattivi jkomplu jespandu. Fuq is-solar rights, fuq is-solar panels, fuq ir-right li kollok is-solar panels. Mhux ħanejt li hemm soluzzjoni faċli, hemm soluzzjonijiet, hemm numru ta' soluzzjonijiet, imma ejja għall-inqas nibdew nitkellmu, il-gvern mhux qed jitkellem fuq għad il-problema. Complete silence. Qiegħed ngħid, ejja niddiskutu, ejja nipproponu numru ta' idejat biet compensation, biet whatever. U niddiskutu ma' nisem barra, nagħmlu public consultation. Ejja nagħmlu strateġija wara dil public consultation biex ikun hemm iva is-solar rights. Imma jekk laqqas biss qed nitkellmu fuqha, laqqas qed biss qed nindunaw li hija problema, mela ħatibqa' problema u ħadd
u ħajibqa' jagħmel is-solar panels. U mbagħad għalfejn qegħdin lejn l-aħħar fin-renewable energy. U meta nitkellmu fuq renewable energy nixtieq ngħid sfortunatament dal-gvern jaħdem b'ċertu in a silo, ġifieri l-informazzjoni biex nieħdu ċertu informazzjoni mill-Parlament hija incredibbli. I mean, l-informazzjoni tingħata f'seduta oħra, jagħtik ċertu informazzjoni li hija half what you asked for, jew ma jagħtik xejn, jew jagħtik xi ħaġa oħra. Fuq ir-renewable energy, onestament il-solar farms, il-floating solar farms, il-wind farms, nixtieq li l-oppożizzjoni għandek ta' informazzjoni ħalli anki aħna nistgħu nkunu parti mid-diskussjoni, ma onestament your guess is as good as mine x'inhu jiġri. Nista' jkun m'hemm xejn ukoll. Jista' jkun ukoll. Your guess is as good as mine nerġa' ngħidlek. Jekk hija vijabbli għalfejn mhux qed immexxu l qudiem biha. Għalfejn issa qed nitkellmu fuq il-floating wind farms. Jiena l-istudji ma għamilthomx. Ġifieri ma nistax ngħid li they are the solution, imma ejja naraw l-istudji. Ejja nitkellmu today, not tomorrow. Today ejja nitkellmu x'ħajjiġri. Għandna bżonn renewable energy. One minn perspettiva ta' ambjent. Definitely. Imma wkoll minn perspettiva ta' source of energy. Jekk aħna għandna renewables, l-ewwel bħala prices ħajkunu ħafna iktar stable. U għandek id-dipendenza lokali. Mhux tiddependi fuq ħadd ieħor. Għalfej sissa ma smajna xejn. Naf li kien hemm dokument again fuq il-floating wind farms u l-floating għaddew ma nafx kemm sena minn gvern laburista, jiena sa mhux qed ngħid li I expect li f'sena jiġri kollox, laqgħa xejn. Imma din hija trend li qed nara sfortunatament meta tidħol l-ambjent li ikun hemm ħafna promises, ħafna affarijiet sbieħ, u mbagħad biex niġu biex nimplementaw xejn. U għalfej. Ikun hemm raġuni u il-main issue li l-ambjent mhuwiex priorità. Issa ma rridx nidħol f'kwistjonijiet oħra, imma l-issue ovvjament ta' korruzzjoni ma tistax titfaħħa mal-ġemp. Jiena ma rridx nitkellem fuqha, onestament mhux il-punt tal-podcast tal-lum, imma jekk l-ambjent mhuwiex il-priorità, mela x'għandu jkun il-priorità? Qed nitkellmu kemm importanti għas-saħħa mentali tagħna, kemm importanti għall-well-being tagħna in ġenerali. X'hemm iktar importanti għas-saħħa fiżika? Nitkellmu fuq mart respiratorju pereżempju, eżatt. Kemm importanti? X'inhu iktar importanti mela mill-ambjent tagħna? Isir ukoll ħafna tgergir fuq is-siġġiet u l-ewwejjed li bosta restaurants tista' tgħid jitfgħu fuq il-bankini. Qabel konna forsi narawhom daw lejta sliema u forsi daqsxejn il-belt, però llum il-ġurnata tista' tgħid tkunu f'ħafna rħula u hemm l-eżaġerazzjonijiet bħal Belġi li qas anke jiena fuq hemm ambulanza ma tistax tgħaddi. Fejn ħajaqata dan l-imbierek lajn? Mela nixtieq l-ewwel nagħmel premessa li aħna maħniex kontra it-tables and chairs in ġenerali. Kemm naħseb inti kemm jiena għandna temp sabiħ. Nħobb nieħol. Għandna temp sabiħu, għandna temp Mediterranju sabiħ li toħroġ tiekol, imma hemm il-bilanċ. Hemm il-bilanċ u hemm ukoll issue ta' min ħajħu ħsieb it-tables and chairs. Hemm ħafna entitajiet li huma responsabbli, għandek l-MTA, għandek il-Planning Authority, għandek il-Lands Authority, għandek il-Pulizija. U kulħadd jitfa' fuq xulxin. Kollha responsabbli u jisu ħatmu fl-istess ħin. Għandek issue ukoll u jekk dak hu l-każ li forsi l-liġi mhix ċara, mela għandha titranġa. Ħalli ikollok persuna, ċewe awtorità, persuna dedicated people li jistgħu jieħdu ħsieb daw it-tables and chairs. Mela, bħalissa, ċempel il-Lands Authority jibbatu kant il-Planning Authority, il-Planning Authority jibbatu kant il-MTA, kolla minnaħa għall-oħra. U hemm ixu koll ta' policy li edha hemm diġà, u ħadd ma jagħti kasa del-policy. Per eżempju, fil-policy hemm il-markers fejn hemm bżonn ikunu fejn għandek il-permess, fejn għandek l-area fejn tlu tables and chairs.
Mimkien ma tarom. Ma nafx, Ma tantx. onestament, anki l-ombudsman kien għamel ċertu proposti f'dan is-sens, ma nistax nifhem, jew ċawe, ma nistax inkun naf għala l-ebda awtorità ma trid tieħu responsabilità. U xi ħaġa oħra wkoll hija s-servizz. Għandek is-servizz tal-ċina, jekk għandek ċina żgħira, l-ammont ta' tables and chairs li għandek barra għandha tkun comparable. Proportion. U koll il-materjal, kif konna bdejna nitkellmu fuq l-estetika, il-materjal ta' tables and chairs, fi hemm ħafna aspetti ta' din l-ixu. Imma fl-aħħar mill-aħħar irid ikun hemm entità li ħatieħu ir-responsabilità in its entirety biex daw it-tables and chairs ikunu skont il-policy. Problem oħra li żdiedet sew daw l-aħħar ftit snin hija n-noise pollution. Qabel forsi ma ta' jenna ftit snin ilu kien hawn ftit stabilimenti li kienu jagħmlu ovvjament ċertu attivitajiet forsi fil-weekend, biss illum il-ġurnata sta' tgħid saru kullhom kien anke sfortunatament qed jinxtraw jew jispiċċaw jikruhom biex jagħmlu jintaqgħu diskos u dal-affarijiet. Ovvjament ir-residenti qed igergru kullhom kien. Kif taħseb li din ħaġa tista' tiġi regolata biex almenu min joqgħod dawk l-areas ma jkollux impatt negattiv? Kif eżempju forsi ġralhom in-nies tal-belt biċċiet minnhom għax il-belt sar paċe fil-ieħor kważi. Fuq il-belt konna ċari il-deputati tad-distrett tkellmu ħafna anki tkellmu fil-Parlament kontra li xu li kien hemm il-legal notice li kien hemm. Imma b'mod ġenerali l-issue ta' noise pollution iva hija xi ħaġa li rridu nikkonsidraw bis-serjetà, irridu nagħmlu strateġija u fost li xuż li hemm kif semmejt anki bit-tables and chairs hija li again entità titfa' fuq oħra. Għandek establishments li huma irregolati b'mod, għandek ċertu tip ta' establishments li huma regolati b'liġi differenti. M'għandekx livelli anki ta' noise li huma regolati hemm ċertu standards iva, imma dawn huma guidelines. Irrid ikollok noise levels li huma within certain limits, per eżempju. Ovvjament nifhem li din mhix soluzzjoni faċli għax nitkellem mod tekniku ma' noise annoyance huwa differenti għal kulħadd. Jekk inti per eżempju tkun rieqed, ħajdejjek ħafna iktar il-ħoss milli tkun qed jinnaf tara xi film. Tara xi film. Allura hemm dik li xu anki fis-sens ta' noise levels, imma hemm soluzzjonijiet, hemm teknoloġija avvanzata llum, per eżempju hemm noise barriers anki għal clubs fuq barra, ġifieri mhux qed ngħidu żgħażagħ tmorrux il-clubs jew qed ngħidu nies tmorx tiekol. L-ewwel fejn jista' jkun ma jkunux f'nofs il-villaġġi, ma f'ċertu postijiet bħal Malta tiġri li kollok pożżajru le u nifhimha. Imma hemm methods li tista' tagħmel għandek it-double triple glazing, hemm il-unidirectional speakers li m'għandek bżonn titfa' il-ħoss kull imkien. Hemm diversi technical solutions. Again, irid ikun hemm il-will li nagħmluha. Aħna bħala Gvern Nazzjonalista fit-2012 konna ħriġna white paper li kienet interessanti ħafna, ovvjament minn dak iż-żmien inbidlu ċertu affarijiet, hemm anke teknoloġija, imma għandna bżonn nimxu f'dik id-direzzjoni li konna ċerta guidelines, li konna ċerta liġijiet li bħalissa hemm, mhux qed ngħid m'hemmx liġijiet fuq ċertu affarijiet, imma huma all over the place, huma frammentati kompletament, mhumiex up to date, ma jagħtux is-soluzzjoni laqas. Dik oħra. Bħal dejjem. Dik oħra, again, għax entità titfa' fuq oħra, hija strateġija li tibda mill-bidu tal-aħħar tara technological solutions li jeżistu llum, li jeżistu u timplementhom. U koll ovvjament tinforzhom fl-aħħar mill-aħħar. Imma xi kultant nikkomplikawhom l-affarijiet. Hemm soluzzjonijiet li m'hemm bżonn nwaqfu il-clubs. They just have to implement l-affarijiet. Kulħadd fl-aħħar mill-aħħar irid ikollu rispett lej xulxin. Diki, jekk xi ħadd għandu bżonn jorqod il-ħin tal-mistrieħ. He deserves a rest after a day's work. M'għandekx imbagħad ikollok dak in-noise pollution għaddej ġo moħħok anke nitkellmu again mental health, l-ambjent kemm jidħol f'affarijiet.
Imma dawn huma il-priorities, għamel noise plan, noise strategy u implementa. Mhux biex tagħmel l-istrateġija, ma nifqux hemm, nimplementa. Għandna wkoll ħabba li sar ħafna żvilupp daw l-aħħar snin ta' bini tista' tgħid kullum kien. Il-light pollution żdiedet, b'mod drastiku. Tista' forsi tispjega anke lin-nixxini daqsxejn light pollution u kif taffettwa l-bniedem u anke l-annimali fil-verità. Mela. Eżatt. Light pollution hija dawl li jdejjek. In simple terms, kombinazzjoni the past 2 weeks kelli żewġ minn nies ikellmuni fuq light pollution minn ċertu bini, minn ċertu screens anki. U taffetwa għalek is-saħħa mentali tiegħek. Inti jekk għandek id-dawl artificial light li kollu qiegħed fuqek, it can affect your sleep. Sleep. Kunu jużaw ma' tortura wkoll. Dik ir-realtà. Eżatt. U llum qed insibu din id-diffikultà anke hawn Malta. Nilek kelli żewġ complaints, jiena bat il-lera, għettilhom x'jista' jsir, bat email ġifier li CEO tal-lera, għetlu x'jista' jsir, kif nista' nagħmel complaint fuq light pollution, għalli I'll get back to you, għalli ma what we can do is limited. Lera, ja l-Environment Authority. Jekk mhux lera. Again, din hija sitwazzjoni min ħajħu responsabilta ta' dawn l-issues. Jien mhux ngħidlek dawn l-issues ma jeżistux f'pajjiżi oħra għax l-iżvilupp kif edna irid isir. Imma jekk ma jkollokx gwida, jekk ma jkollokx awareness ta' x'inhu jiġri, jekk ma jkollokx entità li trid taħdem, li tista' taħdem bħal lera, għax lera għandha pataflun nies li huma bravissimi, imma mbagħad when it comes to implementation. Imwaħlin huma stess, ġifieri ma nemmen li there's only so much they can do. Let's fix it. Għalmenu tibda minn xi. Again, bħalma qedlek ikun hemm noise strategy, tkun hemm light strategy. Għalfejn dawn l-affarijiet mhux qed isiru. Dik li nsaqsijena, għalfejn qed nitkellmu fuqhom, jew ġili qaqas nitkellmu fuqhom, ninjorawhom u ma jsir xejn. We need to act fast. Aħna maħniex fil-gvern, bħalissa jien nipprova nitkellem fuq dawn l-affarijiet fil-Parlament fuq il-light and noise pollution għamilt numru ta' mistoqsijiet parlamentari biex nara fej waslu għax dak huwa xogħli fl-aħħar mill-aħħar li jiena I push the government biex jagħmel ix-xogħol tiegħu. Imma sfortunatament jaqgħu fuq id-nejtorox. But il-chamber il-kap Dr. Bernard Grek semmi anki reċentament aħna morna għanti Chamber of Commerce u kellhom il-pre-budget document proposals u kien jismu Time's Up. Time is up, anki għall-ambjent. Time is up. Jekk mhux ħana naġixxu issa, it's going to be too late. Imma mhux qed nara action, mhux qed nara l-ambjent ikun vera priorità min-naħa tal-gvern. Onestament, jiddispjaċini għalina illum imma iktar u iktar għatfall tagħna. X'Malta ħajajxu fiha. Din mhux Malta li jiena nixtieq ngħix fiha. Meta saqsejtni għalfejn tfalt il-politika, this is the reason. Nixtieq vera. Aħjar milli. Diki fl-aħħar. Mela, biex imorru wkoll l-eżempju, għax l-eżempju jkaxkar suppost. Il-gvern għandu ħafna buildings, tiegħu. Pero, ftit li xej tara minnhom eżempju solar panels fuq il-level qasum kważi ġieli noqogħdu nagħmlu kif semmejt inti ħafna fuq il-PR jagħmlu xi skola l-emmolaw li tkun energy efficient, però l-bini kollu li ħorisu kollox mitluq u kollox baqa' kif kien. Fodri hekk kważi daqqasu mu jieħu l-iktar li jista' biex ikun. Il-gvern għandu he should lead by example. Issa meta nitkellmu fuq solar panels. Għandek daw il-fabrik kollha, għandek dan l-open space kollha li huwa a prime site għas solar panels. Issa jiena ma nafx x'inhu jwaqafhom milli jużhom, milli implementhom, imma nemmen li anzi we can solve another problem billi nimplementaw is-solar panels fuq il-bjut ta' dawn il-public buildings. Mela min m'għandux bejt min jgħix ġo flat u m'għandux bejt fejn jagħmel is-solar panels. Għalfejn ma jistax jinvesti f'solar panels li jkunu
fuq il-bejt tal-gvern. Per eżempju, I mean, just an idea hekk ta' hemm ħafna mod kif timplementhom. Per eżempju, tixxi shares, ġifieri inti qed tagħti l-kapital biex tixxi solar panels, biex tixxi tagħmel l-investiment, ġifieri l-gvern ħajkollu l-kapital u mbagħad tieħu dividends anki jekk meta jiġġeneraw l-elettriku bl-istess rata li inti kieku tieħu jekk ikunu fuq il-bejt tiegħek. Hekk solvejt problema li min m'għandux solar panel jista' jieħu l-istess rata. U il-gvern qed jagħmel użu minn dawn l-ispazji. Naħseb hija xi ħaġa li it's a win-win situation. One, qed tissalvagwardja l-ambjent by using more renewable energy u dak li jkun anki qed jieħu ċerta benefiċċji li kieku ma jistax. Ma nistax nara għalfejn m'għandix issir onestament, hija xi ħaġa li anki dit li xu tas-solar rights li konna qed nitkellmu fuqha forsi tista' tkun idea for the future. Min ma jistax jibni, ma jistax ikollu solar panels għax anki taħdeħet jattieħ, jista' tkun a potential solution. Mela, tista' tgħid li naħseb illum il-ġurnata il-Maltin kollha kważi jaqblu li għandna problema kbira ta' overpopulation ġol pajjiż. Dik kienet strateġija li għażel dal-gvern li jagħmilha, però dija tħalli ħafna impatti fosthom fuq l-enerġija. Fil-fatt tista' tgħid kull sajf qed ikollna problemi biex anke l-affarijiet basic kemm ikollna d-dawl tkun problema. Illum il-ġurnata ma x'taħseb li jista' jsir biex dil problema tibda tissolva fil-verità. L-ewwel net, again, missa saret ħafna iktar qabel ma kien hemm dan il-pjan, jekk kien pjan ta' li nżidu l-population. Waħda mill-issues li ma nistax nifhem at this point in time hija x'inhi l-problema. Mela, ejja naraw. Dal-gvern ġab temporary generators, so ma nafx kemm il-miljon. 37 million għandhom. Jaħdmu bil-diesel, importanti ngħidu għadi, għal ċerta ammont ta' sigħat, importanti li ngħidu għadi għan ispjegala, u mbagħad għalunna li hemm issue fid-distribution. Mela, hija issue fil-generators, jew hija fil-generation, jew hija issue fid-distribution. L-ewwel net. It-tieni problema hi li jekk id-distribution ħajamlu upgrade għalih. Kif ħajamluha din l-upgrade? Issa ħajamluha dependent on what? Population growth. Nispera li hemm pjan mhux nagħmluha mbagħad nerġgħu naqalgħu it-triq biex nerġgħu nagħmluhom. Hekk donnu ġejja l-affari. U iktar minn hekk għalli semmejt l-emissions tad-diesel, dawn huma l-istess Ministeru tal-Ambjent u tal-Enerġija. Mela l-ewwel qed nippritkaw jew qed ngħidu fid-dokumenti sbieħ li għandna kif irridu nħarsu l-ambjent, kif irridu nagħmlu renewable energy, u mbagħad nġibu mill-istess Ministeru il-generators bid-diesel. Ġannata. I cannot understand. Imma ukoll nixtieq nagħmel punt li għalunna li dan id-distribution qed isir, qed nkabru s-sistema, qed nespandu, taf kemm ġietna biex għalunna li qed jagħmluha? 40,000. Berekalla. 40,000 biex għalunna li qed jagħmlu distribution. Imma xorta nqata' da. Mela irid ikun hemm pjan bis-serjetà. Ejja naraw il-popolazzjoni fejn sejra, ma rridx nidħol f'dik il-kwistjoni dik hija kwistjoni oħra li għandha bżonn tiġi diskussa imma again mhix relatata mal-ambjent. Imma ejja naraw fejn żejra il-popolazzjoni tagħna u naraw l-infrastruttura, l-enerġija fejn fejn ma jifilħux, fejn vera hija l-problema u fejn għandna bżonn inkabru u ma nkabrux. Din hija again beyond l-ambjent imma hija issue across the board, hija issue anke fis-saħħa, hija issue fit-traffiku, hija issue way across. Imma biex nerġa' mmur lura l-ambjent ma jistax ikollok l-istess Ministeru jikkontradixxi lilu nnifsu. L-istess Ministeru naħseb di importanti li ngħidu. Hemm mixu ta' ministeri kollha jkontradixxu xulxin meta tiġi għall-ambjent, imma meta tkun hemm l-enerġija u l-ambjent fl-istess ministeru jkontradixxu xulxin għandek problema kbira. Mela,
Biex nżidu wkoll mal-problema li ovvjament l-overpopulation qed iġġib hija s-sistema ta' dranaġġ. Kellna sajf wara sajf tista' tgħid. Din qed tikber qed ikollna bajjiet mimlijin dranaġġ kellna l-balluta għalqet ma nafx għal kemm il-ġimgħa, postijiet oħrajn ta' Dimitri rwejjaħ ta' dranaġġ voldiri insopportabbli. Din ukoll l-istess din mhux hija problema ovvjament relatata mal-ambjent u anke s-saħħa tan-nies għax ifhimni d-dranaġġ ovvjament mhux kellna li E-coli kellna mhux ħażin voldiri. Kien hemm li kola li hija Perikoluża. Mardek, ġifieri hemm kwistjoni ta' saħħa hemmhekk. Jiena ili nagħmel ħafna mistoqsijiet u ili nsaqs il-Ministru ħafna fuq din il-kwistjoni ta' dranaġġ. Sissa qatt m'għandix ir-risposta x'inhu jiġri fis-sistema ta' dranaġġ. Jiena il-common sense tiegħi jgħidli isma' jekk hemm problemi fl-infrastruttura fl-enerġija mela wkoll hemm fid-dranaġġ. Imma il-Ministru twaħħal fin-nies li tefgħu ma nafx qalet x'gaman l-aħħar darba mbagħad kien hemm Trabi, il-ħeriq nappies. Ġifieri hemmhekk insaqsi x'inhu jiġri fir-realtà anke ta' Barkat ix-xajra. Kuljum qed jaraw l-sludge jisu slime fil-baħar. Kuljum għax hemm ċertu nies jibbatuli jgħidu li erġajna rajnieh illum, erġajna rajnieh. Qed jinsistu li mhuwiex dranaġġ, jinsaqsejt il-lera tista' għamilt complaint mal-lera nagħmilha kuljum, to be honest. Meta jibbatuli email, meta jibbatuli Richard nibgħat email lill-lera nibgħat complaint biex jiena nkun irreġistrajt il-complaint tiegħi u qalu li qed jinvestigaw. Qedtilhom x'qed tinvestigaw? Għalulhom lil Water Services li mhuwiex dranaġġ. Imma din l-investigazzjoni x'inhi? Nixtieq ikolli black on white li mhuwiex dranaġġ. Għax sissa għandna il-Water Services tgħidilna li mhux dranaġġ. Imma ta' kuljum qed naraw dan l-slime bl-irwejjaħ kollu tiegħu fil-baħar. U jekk huwa dranaġġ, it is very, very dangerous. L-ekosistema tal-baħar, għalina, għal kollox. Jekk ħajġri bħalma ġara balluta, 4 months kienet magħluqa. U l-irwejjaħ li kienu kun hemm. Ma nistgħux nibqgħu sejrnek, jekk għandna problema fis-sistema ta' dranaġġ, then we have to acknowledge it and yes, we have to solve it illum qabel għada. Mela, għalkemm saru numru ta' toroq fl-aħħar snin u flyovers biex qalulna ħajtaffhom il-problema ta' traffiku, ma mhux tal-li ma solvix il-problema tal-li dejjem qed tigrava sena wara l-oħra. X'jista' jsir għax donnu l-gvern kif qedna jagħmel ċertu affarijiet imma il-problema tal-overpopulation qatt mhu jsemmiha voldri jagħmel triq u jiġu 30,000 ruħ oħra. Tibqa' sejjer dejjem tagħmel ovvjament iktar ġodda. U l-pjan tiegħu ħadd ma jafu jgħid isma' ħana salsa 1 million u nieqaf. Donnu kollox. Jekk ħanibqgħu car centric, jekk ħanibqgħu niffukaw li nżidu l-karozzi fit-toroq, then mhux ħadd issolva lixu. Mhux ħadd issolva lixu. Nwessaw it-toroq nżidu iktar karozzi, ndamlu iktar flyovers, nżidu iktar karozzi. Żgur dik mhijiex is-soluzzjoni. Forsi hija short term, imma long term planning dik mhijiex. Hemm bżonn ninkoraġġixxu sistemi ta' trasport. Why not? A bike. Jiena għamilt 4 snin, ngħix barra 5 snin. Kuljum konnu żarrota. Kuljum kont imur l-università ġifier sija lem u sija l-out. No joke ġifieri, 2 hours kuljum. Imma l-infrastruttura toroq imkesrin, bankin imkesrin. Jiena provajt nagħmilha Malta meta ġejt luret u ħankompli għaddejja. Tispiċċa f'xi wheelchair. No way. Vera, you cannot do it, għax it's dangerous. Ġifieri irridu nibdew vera naraw x'inhi l-alternattiva għal karozza. U jekk hemm bżonn, il-kap Dr. Bernard Grek għamel dan id-diskors ukoll few months ago fejn qal inġibu s-sistemi l-attività lej il-villaġġ, pereżempju jkollok ċertu kawżi tista' ġibhom minflok toqgħod titla' l-belt iġibhom lej il-villaġġ. Why not? Biex inti tnaqqas it-traġett tal-karozza. Imma jekk hemm bżonn mbagħad fl-aħħar mill-aħħar iva mass transport system li taħdem. Li taħdem. Mhux qed ngħid this is going to happen. Mhux jekk irid snin u ammont ta' snin. Iva, u ħajkun hemm element ta' inconvenient ukoll along the way.
Imma jekk vera rridu inneħħu l-karozzi minn fuq it-toroq, mela dik li ħajkonna nagħmlu. Inkella there's no other way. Ħajħel kollox. Apart il-kultura u l-edukazzjoni li fl-aħħar mill-aħħar it's very important li automatikament meta mort barra għalu li le, ma tixix karozza hawnhekk fejn kont ngħixina, le hawnhekk tużar rota. Għamilt waħdek, kon naf nużar rota, ma as your everyday mode of transport, tarani bil-shopping bags, naħa fuq il- Tabbalanċi għallu. Imma that's the culture hemmhekk. Issa mhux qed ngħid insiru hekk imma we have to change the culture slowly. Inkella ħanibqgħu fejn konna u at one point in time iva ħaniġu gridlock tu. Ekku. Mela, il-gvern Malti u anka li ovvjament qed jippruvaw jippromovu biex ikun hemm inċentiv biex in-nies jixxu electric cars flok karozzi tal-petrol, diesel, etc. Però taħseb li hawn Malta meta diġà għandna problema bid-dawl li mhux ilaħħaq. Jekk immaġina xenarju fejn il-karozzi li għandna kollha llum qalbu kollha electric cars. Malta nibdew jew niċċarġjaw il-karozzi jew ikonna d-dawl id-dar. Għax dajja tisir infrastruttura ġdida anke fit-toroq, charging points, għax ħafna nies m'għandhomx garaxxijiet. Voldri x'taħseb fuqi? Fil-fatt, one of the issues għala il-Prim Ministru li kienet l-electric cars kienet il-kawża ta' tuħ tad-dawl, ġifieri il-problema diġà qed Biftit karozzi jaħseb wara. Imma fl-istess ħin Malkim qed jinċentivaw l-electric cars, which is good li tagħti grant biex tixxi electric car. Ma nistax nifhem il-ħsieb hemmhekk, mela l-ewwel qed tgħidli ixxi electric car, u mbagħad qed tgħidli l-electric car qed jaqtalek id-dawl. Qed jaqtalna d-dawl. Ma treġix. Dil-ġimgħa kombinazzjoni għamilt mistoqsija parlamentari fuq il-go-to charging points, iftakarhom dawk il-karozzi li kien hemm. U saqsejt x'ħajġri minn daw il-charging points. Saqsejt fil-Parlament illhom x'ħajġri minn daw il-charging points. Bħalissa huma mitluqin hemmhekk, kulħadd jipparkja fihom anyway, naħseb l-infrastruttura ta' charging points hemm għada, għaluli għadhom qed jaraw x'ħajamlu. This is 2 years later. I mean, dawn huma l-affarijiet li can't wait 2 years. Jekk ħanġibu iktar electric cars, jekk qed nagħtu grants biex nagħtu l-electric cars, mela naraw x'ħanamlu fuq l-infrastruttura. Jew nkella we have to find another plan. Għax bħalissa mhux qed nara pjan u dik fl-aħħar mill-aħħar. It is a lack of long-term vision, a lack of seeing where we want to reach. Jekk aħna rridu nġibu electric cars, x'irridu nagħmlu? 1, 2, 3, 4. Let's do them. Jinek jaħdem moħħi. Kalla ma mux ħatasal. Le, ma jekk għandek il-go-to diġa hemm infrastruttura, għalfej mhux qed nużawhom. Jekk għandna bżonn iktar charging points li qalu għandna bżonn iktar charging points, jien għandi electric car u bla garax, ma nistax nċarġa fil-garax tiegħi. It is impossible, tantaw ftit li huma ħafna minnhom okkupati, fejn din hija problema, ġifieri anki dik irridu naraw li fi-charging points fejn ħajkunu jridu jkunu aċċessibbli, ma niddejjax nimxi ftit, jiena nipparkja ftit il-bot, nħalli hemmhekk il-karozza niċċarġjaw mbagħad nerġa' nitlaqlija. Fin billi nimxu ftit ma fiha xejn ħażin. Le, dik kultura li tittinbeda għax kulħadd trid jidħol hekk jista' jkun id-dar bil-karozza. Imma we have to plan. And when the government isn't planning. Mela, nisimgħu wkoll ħafna l-kelma sostenibilità. Tista' tgħid f'kollox. Di xi tfisser għalik imma? Sostenibilità tfisser mhux għalija, sostenibilità tfisser li nilħqu l-miri tagħna llum li ngħixu aħna llum bil-ħajja li hemm bżonn ngħixu, imma mhux li mbagħad ma nħallux pajjiż ma nħallux ambjent għall-futuri li ġejjin. Aħna jien diġà semmejtilek jiena l-iktar ħaġa li tinkwetani anki bħala hija il-pajjiż kif ħajkun għat-tifla tiegħi, għat-tfal tagħna. Dik hija l-iktar ħaġa li tinkwetani. Jekk, okay, sostenibilità xi kultant tinstema bħala buzzword. Imma jekk vera mhux ħankunu sostenibbli bil-mod kif ngħixu, nibnu
kif ħanimxu l-qoddim in ġenerali, traffiku, anything. Mela, again, this is not the Malta I want to live in, it's not the Malta I want to leave for my children and our children. Fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-politika, aħna qegħdin hemm biex nieħdu ħsieb il-pajjiż. Issa jekk aħna kollox bħalma jagħmel dan il-gvern huwa knee-jerk reaction jew PR, mela x'ħanħallu għat-tfal tagħna u dik li vera nixtieq inbidel jiena. Nixtieq tgħidli ġieli smajta, imma jekk vera jkollok l-ambjent għal-qalbek u vera temmen li l-ambjent huwa priorità, mela nemmen li tista' tasal billi tara il-priorities tiegħek mhux qed ngħidlek li gvern nazzjonalistek ħajamel kollox f'daqqa, of course. Impossibbli. Imma diġà kif qed nitkellem miegħek illum, rajna x'inhuma l-prioritajiet, x'inhuma l-prioritajiet ta' Malta, bejna naraw in-noise pollution, light pollution, aesthetics policy, solar rights. Dawn tkellimnihom illum. Dawn huma l-prioritajiet. Dawn ħajkunu prioritajiet ta' gvern nazzjonalista, ġifieri jekk xi darba nkun il-Ministru tal-Ambjent, then these are the priorities, jew whoever it may be, ta' ġifieri. Din dawn huma in-needs tal-pajjiż, mela irridu nimxu mill-karti, mill-idejat għall-implementation. Xi ħaġa wkoll li sfortunatament nkunu fuq ta' qudiem fl-Ewropa huwa l-mart respiratorju li żdied b'mod għoli ħafna u anka fit-tfal żgħar, sfortunatament. Daj ovvjament jiġi minn trabijiet, konġestjoni ta' traffiku minn kollox. Illum il-ġurnat hemm liġijiet in place suppost li meta jinbena x'imkien. It-trabijiet mhux joħorġu fit-toroq u dal-affaġġ naraw kemm il-darba. Daħna bajda tkun x'imkien da kollu qed imur fil-pulmun tan-nies u mbagħad ovvjament x'jista' jsir fuq dan l-affarijiet. Fuq il-construction hemm liġijiet in place, iva, ovvjament jrid ikun hemm enforcement u ngħidlek għaxina fejnu tajjeb ngħidlu tajjeb, naħseb improvjajna ftit baqalna ħafna, imma anki teknoloġija hemm pereżempju meta tqatta briksa hemm li jgħidu l-vacuum ġifieri u dik hija importanti li min ikun on site. Anke l-ħaddiema stess, ovvjament. Anke l-ħaddiema stess, of course. Min ikun on site juża dan it-tip ta' apparat, literalment jivvacuumja at-source, it-trap. Ġifieri hemm affarijiet li tista' tagħmel. Hemm il-green netting pereżempju li tagħmlu mas-sajt. Hemm ħafna affarijiet li jistgħu jagħmlu f'construction. Il-kwistjoni hija much wider, hija traffiku kif qed tajt inti, hija trabijiet li huma fl-arja. L-iktar ħaġa li tista' tikkombattiha hija s-siġar. U mhux li nsibu apparti dik li nqaxtu, għax imbagħad jgħidulek nagħmlu compensatory planting. Ma mhux nsibu rokna żgħira u nagħmlu 4 siġar fihom. We need open spaces. Issa meta ngħidu open spaces mhux insibu kif qed jagħmlu bħalissa nsibu triq u in between nagħmlu xi ħaġa żgħira xeba iktar siment milli. Ekku, eżatt, iktar konkret, plakka hemm biex nuru kemm għamilna. That's not what we're talking about. Tgħidli fejn ħadd tagħmilhom l-open spaces, mela m'hemmx. L-ewwel qed nistgħu naraw il-public land li għandna. Mmorru għall-art pubblika biss at this point in time. Naraw x'għandna bħala art pubblika l-ewwel u qabel kollox u naraw fejn nistgħu nagħmlu iktar open spaces. U open spaces kif qed tajt inti mhux siġar mhux bandli huma sbieħ ma immur il-bandli ma tifla ma open space ta' vera fejn tista' tieħu nifs, fejn tista' tqatta' ħin vera tirrilassa mhux tisma' il-karozzi la u karozzi le. A proper open space. It has to be studied, imma ma nemminx li hija impossibbli li ssir. Irridu naraw li tkun priority. Imma sfortunatament bħalissa iktar priority li konna il-concrete, il-placards u daw l-affarijiet. Mela, il-gvern għadu kan waqqaf awtorità oħra tal-Climate Change Authority. Issa wkoll. Ovvjament hemm ħafna iktar. Dej taħseb li fl-aħħar mill-aħħar gimmick oħra x'awtoritajiet qasna f'kemm il-waħda. Però xorta minn il-bini u bla kontroll turizmu qegħdin nifokaw biss fuq in-numri u mhux fuq il-kwalità u naħseb jien ħaġa ovvja hekk ħanibqgħu bil-policies turisti iktar kemm inġibu aħjar. Ovvjament hekk ħajġu n-nies ħajkollok iktar pollution u effett fuq l-infrastruttura. Fuq li taħseb di
xi ħaġa mela biex ta' parzija tisir xi ħaġa oħra, jew L-idea ta' Climate Change Authority ma naħsibx li hija ħażina. Il-problema kif qed tajt inti. Is it just another authority? If yes, mela le, ma tagħmilx sens. Il-problema qiegħda fejn kollok awtorità għandek il-Project Green, Ambjent Malta. Ambjent Malta, Era, Planning Authority, Building Construction Authority. Ma jitkellmux ma' xulxin. Ħadd ma jikkoordina. Naħseb iktar zidna l-burokrazija, iktar għamilna paperwork u complications u iktar kollox diffiċli. Meta l-affarja pjuttost sempliċi, aħna għandna ambjent li rridu nieħdu ħsiebu. Hemm idejat, għandi daw il-5 idejat, ejja nimplementawhom. Mhux qed ngħidlek li l-awtorità the idea of it hija ħażina, imma jekk kif diġà qedlek hemm numru ta' dokumenti. Issa daw ħajamlu xi dokumenti ieħor, irdu jagħmlu xi plans along the way. Jekk ħajibqa' fuq l-iskaffa. Xejn. It's useless. Jekk vera jaħdem, then I'm all for it. Imma minn li rajt sissa, iktar ma nżidu awtoritajiet, iktar nżidu dokumenti li jibqa' fuq l-iskaffa. U taħseb li dawet jiġru wkoll qisna bħalma konna iktar forsi fl-antik biex jinħolqu l-jobs ituhom il-tal-qalba u fl-aħħar mill-aħħar huma voti. Għax in-nies wkoll ikunu jridu minn elettoralijiet mal-gvern u daw l-affarijiet ukoll. Mhux ħan ikkommenta fuq awtorità partikolari, imma li nista' ngħid f'ħafna mill-awtoritajiet hemm nies kompetenti. Ovvjament hemm min għandu daw li jilabu musical chairs kollu. Positions of trust, dik hija kwistjoni oħra. Ma rridx ngħid li kull awtorità m'għandix nies tajbin fiha. Le, ovvjament. Għax naf fiċ-ċert li hemm nies li jaħdmu bis-serjetà, anzi jirrabjaw meta jaraw ċertu affarijiet mhux sejrin kif suppost, ġifieri I don't want to generalize u ngħidha hekk, imma hemm ċertu affarijiet li huma ċarissimi, I mean smajnija fil-medja kemm il-darba kif ċertu pożizzjonijiet bidlu inkoll. Isiru. Mela, Malta wkoll għandna xi ħaġa sabiħa fil-pajjiż hija l-istorja rikka li għandna u postijiet storiċi ta' valur kbir li sfortunatament ħafna barranin japprezzawhom iktar ġieli mill-Maltin. Vera. Pitija vera. Kif però nistgħu nippreservaw daw l-affarijiet għax titilu wkoll kellna casa għawdex fejn ridu jibnu fejn post storiku u mbagħad insomma waqaf jew tranġaw l-affarijiet biex fl-aħħar mill-aħħar nibqgħu ngawdu aħna bħala Maltin u anke turisti u nistgħu nattirawhom daw l-affarijiet. Ibrakom mixi għall-belt fil-għaxija. Ma ġust ħares il-fuq. Tant ma jkollix ċans. Ma jkollix ċans napprezza, ħares il-fuq. U rajt l-isbuħija, jek tħares il-fuq, tara vera l-isbuħija. Imma tara wkoll ċertu abbandun. Mhux il-belt biss ta' ġifieri in ġenerali qed ngħid. U kemm importanti li l-istorja tagħna nippreservawha aħna we are who we are fl-aħħar mill-aħħar mill-istorja tagħna. Jiena nixtieq insemmih għax naħdem tajjeb miegħu ma' Konrad Nilgat jaħdem tajjeb jagħmel ħafna xogħol fuq il-wirt storiku. I pick up what he does u nipprova kemm jista' jkun inwassalhom il-Parlament. Sfortunatament ħafna drabi ma nirċivix risposta, per eżempju, nitkellem fuq każ wieħed ta' Aril Frifet, pressajt fuq li pressajt il-Ministru biex jgħidli x'ħajsir minn Aril Frifet, qed jibnu viċin tiegħu, nixtieq nara kif ħajjippreservaw dan l-ar, saqsejt fejnu il-master plan ta' Ar Dalam li jista' jkun Aril Frifet, jista' jkun parti minnu għax jekk tara l-interconnections hemmhekk bellezza. Ħafna affarijiet. Huma parti minn xulxin. Again, nemmen li mhix priorità għal dal-gvern. U għalhekk hija problema. Dan huwa l-ambjent tagħna wkoll, dan huwa parti mill-ambjent. U saqsejt għal dan il-master plan li ilu li qalu bih minn għalija mit-2016, s'issa ma smajna xejn.
Da dawn huwa każ wieħed jekk tara pereżempju għan nitkellem fuq xi ħaġa oħra li ili nitkellem fuq ħafna fuq Forti Binġemma. Dan huwa forti li għaluli l-gvern għalli hemm l-squatters ġo fih, dan l-squatter qed jgħid li qed mhux qiegħed hemm bħala squatter, għaluli li kien hemm mara anzjana tgħix hemmhekk allura rridu jsibula alternative housing li I understand. Meta saqsejt il-housing jekk kienx hemm application jew x'inhu jiġri, għaluli aħna ma nafu xejn. Mela mhux vera qed jiġri xi ħaġa, mhux vera qed jippruvaw iġibu dal-forti lura. Dawn huma l-affarijiet li jagħmluna Maltin, which aħna għandna ngawdu fl-aħħar mill-aħħar, dawn li qed niġġieldu għalihom. U forsi hemm barra ma jasalx dan ix-xogħol li qed nagħmlu bħala partit bħala oppożizzjoni u għalhekk huma opportunitajiet u ngħidlek grazzi li qegħdin hawnhekk illum għax nistgħu nitkellmu fuq ix-xogħol li nagħmlu li forsi xi kultant anke ma jidirx jew ma jasalx imma niġġieldu ħafna fuq ħafna aspetti differenti. Minn hawn insellem anki lill-kollega Julie Zara li fuq dan l-aspett taħdem ħafna u naħdmu tajjeb ħafna flimkien, imma għalhekk qedlek l-ambjent jidħol f'ħafna affarijiet. Jidħol fil-planning, jidħol anki fit-traffiku għax huwa l-ambjent tagħna u naħdem ma' ħafna kollegi u hemmhekk tara it-teamwork li naħdmu flimkien u nimxu bl-istess idejat again. Il-messaġġ irid jasal għalhekk importanti li jkollna dawn il-podcasts u nagħmlu dawn l-intervisti biex il-messaġġ tagħna jasal għax in-nies iridu jarawna naħdmu fl-aħħar mill-aħħar. Jekk niġu biex inkunu fil-gvern, kun hemm gvern nazzjonalista, we need to implement. That's what I'm there to do. I'm there to implement. Mela, bil-liġijiet ukoll li għaddew ġewwa li ftit ilu, ovvjament li Malta bil-fors trid timxi magħhom huwa li l-buildings il-ġodda jridu jkunu energy efficient. Ejsu ftit li xej, semma affarijiet fuqhom il-gvern. Da x'inhu u x'ħajkun ifisser għan-nies? Meta ovvjament il-liġijiet imbagħad ikollhom jiġu implementati bil-fors minħabba li hu, għax donnu hekk ma tkunx li hu hawn ma jiġi implementat xejn bħala liġijiet. Imma n-nies jafu x'qed jiġri fil-verità. Diki Malcolm, kif ħataffettwa nies, jiena I'm all for energy efficiency in buildings, anzi dak huwa s-settur tiegħi li naħdem fih b'mod professjonali. Li mhux biss l-envelope, ġifieri l-qafas tal-binja tkun effiċenti, imma anki s-sistemi ta' ġewwa, pereżempju għandek l-air conditioning, id-dawl, dawn huma kollha sistemi li jistgħu jkunu iktar effiċenti. Issa din id-direttiva li we ovvjament irridu nkunu rridu nifollowjaw aħna ħadd qed tajt bażikament li we need to have more energy efficient buildings, but how is the problem? How u min ħajħallas għalihom. U jiena wisq nibża li n-nies ħajjieħdu xokk u ħajjaħduha kontra l-ambjent in a way. U dik li that shouldn't be the case. Għanna tant inizjattivi ejja nejnu biex din id-direttiva, ejja l-għonet nalmu u nedukaw xini din id-direttiva, what does it mean to have an energy efficient building. U ninwessaw anki l-inizjattivi li jem. Għawek għanna bżon najnu n-nis, għawek għanna bżon specialment il-first time buyers ikunu within the affordable range, mux f'daqqa waħda konna ċertu guidelines, ċertu liġijiet, jisplodaw il-prezzijiet u l-klient, l-koppja, iż-żajra. ħajjithom fil-verda. ħadbati, le, emmek, għawek għandu jidħol il-gvern u jgħid, isma, this is where I need to come in, I need to help. Ġifiri, għal-kem l-ambjent huwa xi ħaġa importanti, m'għandux imbagħad ibati il-land buyer bil-fors, għalhekk hemm il-gvern li għandu ċerta inizjattivi u hemm inizjattivi ta' ġifieri, hemm inizjattiva tal-retrofitting tal-commercial buildings li għalija hija tajba, anzi għandha tiġi estiża anki għal affarijiet oħra jew anki jekk hemm bżonn anki għal residential buildings. Dawn huma l-idejat l-affarijiet fejn jridu mmorru. We grow, we educate, imma ukoll najnu
fejn bżonn ngħinu. Jekk if the government needs to step in, this is the point where he should step in. Mhux hekk. Mela, wasanna l-aħħar domanda, iktar milli domanda forsi x'messaġġ tixtieq tgħaddi lin-nies. Inti bħala Shadow Minister tal-Ambjent. Parti jivvotaw lek imbagħad fl-elezzjoni. Naħseb li l-ambjent huwa xi ħaġa sempliċi. Xaġa sempliċi li m'għandniex nikkomplikawha. Huwa il-post fejn għajxu aħna. Huwa l-post li għandna nieħdu ħsieb. Issa bħala gvern, bħala oppożizzjoni, bħala membri parlamentari, we are responsible li namlu l-policies and implementing the policies. Imma nisem barra wkoll they have to take pride fl-ambjent tagħha, fl-ambjent tagħhom, u hemmhekk bħala ċittadini, bħala Maltin u Awċin naraw l-ambjent tagħna bħala xi ħaġa close at heart. Kemm bħala ċittadini kif qed nitkellem imma anke bħala membri parlamentari. We realize kemm importanti għalina kemm fiżikament u kemm mentalment. Mela jekk xi ħaġa kif semmejt qabel, hija daqshekk importanti għalina, m'għandix tkun importanti għal policy makers, imma għandha tkun ukoll importanti għal nisem barra li jieħdu ħsieb l-ambjent tagħhom ukoll. Mela, Rebecca, nirringrazzjak ħafna tal-ħin li tajtna u kienet diskussjoni interessanti fejn għaddejna bosta suġġetti li ovvjament huma relatati mal-ambjent. Nawguralek il-ħidma tajba. Grazzi ħafna. Kompli għaddejja biha. Thank you. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu ma' lejla u nħeġġiġkom biex tarawna l-ġimgħa d-dieħla wkoll. Grazzi ħafna.